Malta flimkien għażlet futur sabiħ. Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu, maġġoranza assoluta tal-voti u l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza l-hawn. Dan hekk kif skont ċifri indikattivi mill-Partit Laburista, id-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista huwa ta' madwar 40,000 vot. Skont dawn iċ-ċifri, il-Partit Laburista kiseb kważi 56% tal-voti waqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb inqas minn 42% tal-voti. Id-differenza bejn iż-żewġ partiti skont dawn iċ-ċifri hija ta' ftit aktar minn 14%. Għal-ħabta tad-29 ta' filgħodu fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar dew jinqalbu wiċċhom il fuq il-polozz tal-voti. Hawnhekk l-aġenti tal-partiti dew jieħdu samples u mill-ewwel indikazzjonijiet kienu sbieħ għall-Partit Laburista. Imbagħad kien għall-ħabta ta' 11 ta' filgħodu meta l-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar ir-rebħa Laburista f'kollegament telefoniku u x-xandir nazzjonali. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-Partit Laburista rebaħ marġini b'saħħtu. Il-bieraħ il-poplu Malti Wawċi għażel li jimxi l-qudiem lejn futur sabiħ. Il-mandat li tagħna l-poplu Awċi u Malti se nsarfuh f'ħidma aktar qawwija u milta akbar minn qatt qabel. Minn għada x-xogħol ikompli. Irridu nkomplu lejn it-triq tan-normalità u nkomplu nagħmlu bidliet importanti u nwettqu riformi kbar fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Fuq kollox, Malta hija ta' kulħadd u għalhekk Malta flimkien. Ma' tħabbira tal-Prim Ministru, is-sala tal-att tal-voti imtliet b'ewferija li ma bħala għall-plajjat ta' Malta. Fil-messaġġ tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela appella għal responsabilità fiċ-ċelebrazzjonijiet u għar-rispett. Imbagħad għall-ħabta s-satejn 20 ta' wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Lidja Abela żaru is-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar fejn hawnhekk iltaqa' mal-aġenti tal-partiti fost dillirju ta' ferħ u sodisfazzjon.